Il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel inawgurat binja ġdida li fiha qed isir programm ġdid għal iktar minn 4,000 persuna li jaħdmu fis-settur tas-saħħa. Dawn il-kursijiet se jkunu qed jingħataw lil 30 ħaddiem fil-ġimgħa, sakemm eventwalment il-ħaddiema jkunu jistgħu jattendu kollha. Paul Paċ, il-President tal-MUMN, spjega li l-problema tas-saħħa mentali tolqot madwar persuna minn kull 4 f'pajjiżna u l-midwives u n-nurses mhumiex eċċezzjoni. Għalhekk l-MUMN ilha taħdem fuq dan il-proġett tant li inkluditu fil-ftehim settorali. Din il-Union li twaqfet fl-1996 komplet tikber sakemm illum qed gawdi minn binja state of the art fejn fiha jistgħu jsiru dawn is-seminars fil-Learning Center il-ġdid, kif ukoll laqgħat u anke seminars fil-kumplament tal-binja li tinsab fal-qormi. Paul Paċ spjega wkoll li x-xogħol tal-qwiebel u tal-infermiera mhux xogħol faċli u għalhekk seminars bħal dawn huma ta' vantaġġ kbir biex jgħinuhom fil-ħidma tagħhom.